Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qed jirrifjuta li ssir inkjesta interna dwar l-allegazzjonijiet ġodda li għandu fuq rasu li ġie offrut eluf ta' euro biex David Casa ma jitlax membru parlamentari Ewropew. Nhar il-ħadd li għadda fl-istamperija saret laqgħa storbjuża u mimlija jgħat tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Kienu ftit deputati nazzjonalisti li toddhom fuq id waħda li qabżu għal kap Adrian Delija u l-kumplament li kienu fil-biċċa l-kbira tagħhom ma niżlitulhom xejn tajjeb kif Delija wieġeb għal laqgħa li kellu ma' Jorgen Fenek waqt ikla li fiha staqsa biex imur bix-xorts. Mistoqsi dwar il-każ ta' David Casa, Delija wieġeb hekk u assolutament ma weġibx dwar it-talba għal almenu inkjesta interna fil-partit. Ma kellek sejħa l-inkjesta interna anke Pier Portelli jidir li qal isma' l-imħallef Vanni Bonello għandu jkun li mexja. Se tilqaħħa din l-inkjesta. Mela l-ewwel nismemx każ David Casa, ħanibdew minn hemm. M'hemmx ma jeżistix. Kien id-deputat nazzjonalista David Take li talab għal inkjesta interna fil-Partit Nazzjonalista wara li kien hu stess li staqsa fuq din l-allegazzjoni sena ilu. Fuq ix-xandir nazzjonali l-preżentatur semma wkoll is-sentiment ta' David Casa li hu stess ħass li kien hemm min qed jaħdem kontrih fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' sena ilu. Ma David Casa nnifsu qal isma' jiena jekk xi ħadd ipprova jagħmel hekk karralu għax ara tlajt. Mhux għaf x'jiddu jgħid. X'jiddu jgħid? Alla ħarex. Ma jfisser li ħass forsi dak iż-żmien li kien hemm xi ħadd li kien hemm min qed jaħdem kontri pereżempju. Is-sena l-oħra kif ġie elett Bisbrix, Casa kien irringrazzja lil tliet ex kapijiet nazzjonalisti, iżda mhux lil Delija li ħallih barra f'kitba li kien għamel fuq il-profil tiegħu fuq Facebook. Intant Delija konferma l-ġlied u l-firda li għad hemm bejn il-fazzjonijiet fil-Partit tal-Pjetà hekk kif hemm min qed jibqa' jirreżisti. Hemm min jibqa' jirreżisti. Delija kien mistoqsi dwar l-establishment tal-partit tiegħu u hu fisser l-establishment bħala attitudni. Imma minnu dan l-establishment fil-Partit Nazzjonalista? Mela l-establishment mhux persuna, hija attitudni. Dwar il-fatt li l-Oppożizzjoni ma pparteċipax fl-iskrutinju tal-Kummissarju ġdid tal-Pulizija, Delija għamel dikjarazzjoni surreali li ma bdikax mir-responsabilità. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafas, għandna Kummissarju tal-Pulizija ġdid. Il-Partit Nazzjonalista ma ħax sem fil-laqgħa fl-iskrutinju parlamentari li sar il-bieraħ, mhux isek qed tabdika mir-responsabilità. Assolutament le. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.